Il-lejla tajba l-kulħadd, merħba bikom il-koll. Nimmaġina biex ninqalgħu mid-dar bħallum, speċjalment ix-xita kollha kemm aħna kemm iż-żgħar u kemm il-kbar, insibuha naqra diffiċli, imma nemmen li min jagħmel dik in-naqra sforz għal kelma talla. Nemmen li terġa' lura lejh mod abbundanti l-frott tagħha u nemmen li l-lejla investiment li ħanamlu hekk fil-qalba ta' dan ir-randan waqfa smigħ tal-kelma talla. U il-kelma tal-lejla ħan nisemgħuha grazzi lill-Isqof Anton li jogħġbu jagħmel dawn il-5 tim eżerċizzi magħna. Issa jinkom nqumu bil-wieqfa ħalli nibdew il-lejla bil-kant. Nieħdu il-files tal-kant f'idejna li hemm fil-bankijiet, insibu paġna 36, page 36, inkantaw l-innu ngħixu l-kelma. Daqs kemm jinħaj jgħid il-mulej irmew tal-mitneb jiena ma rridx iżda jogħġobni li jerġa' lura mit-triq ħażin. Qari mill-ktieb tal-Ġenesi. U s-serb kien l-aktar wieħed li jilħaqlu fost l-annimali selvaġġi kollha li kien għamel il-mulej Alla. U qal lill-mara: tassew li Alla qalilkom la tiklux mis-siġar kollha tal-ġnien? U l-mara wieġbet lis-serb: mill-frott tas-siġar fil-ġnien nistgħu nieklu, imma mill-frott li hemm f'nofs il-ġnien Alla qalilna la tiklux minnu u lanqas ma għandkom tmissuh, inkella tmutu. U s-serb qal lill-mara: le, żgur ma tmutux, imma Alla jaf li dakinhar li tiklu minnu jinfetħu għajnejkom u ssiru bħal Allat li jafu t-tajjeb u l-ħażin. U l-mara rat li s-siġra kienet tajba għall-ikel u tiġbdek fl-għajn. U s-siġra tħajrek biex tikseb id-den u ħadet mill-frott u kielet. Imbagħad tat ukoll lill-żewġa li kien magħha u kiel. U nfetħu għajnejhom it-tnejn u ntebħu li kienu werja u ħitu weraq tat-tin u għamlu iħżma. U semgħu ħoss il-mulej Alla jitlajja fil-ġnien għaż-żiffa tal-jum. U nħbew Adam u martu minn wiċċ il-mulej Alla qalb is-siġar tal-ġnien. U l-mulej Alla sejjaħ lil Adam u staqsih: fejn int? U dak wieġeb: smajt ħossok fil-ġnien u bżajt għax jineri u minħbejt. U staqsih: min qallek li jinteri? Jaqgħu kilt mis-siġra li jien ordnajtlek li ma tikolx minna? U wieġeb Adam: il-mara li inti tajtni għal miegħi itatni mis-siġra u jiena kilt. U l-mulej Alla qal lill-mara: x'inhu dan li għamilt? U l-mara wieġbet: is-serb qarraq bija u jiena kilt. U l-mulej Alla qal lis-serb:
Talli għamil dan misħut int fost il-bejjem kollha u fost l-annimali selvaġġi, għal żaqqek titkaxkar u it-trab tal-artikol il-jiem kollha ta' ħajtek. U jien inqajjem mibeda bejnek u bejn il-mara u bejn nislek u nisilha u hu jisħaqlek rasek u int tisħaqlu qarqubu. U lil-mara qalilha: inkattarlek sewwa wġieħ it-tqala tiegħek u bl-uġieħ tilet it-tfal, len żewġek tiġbdek xewqtek u jaħkem fuqek hu. U lill-Adam qallu: talli inti smajt minn kelmet martek u kilt mis-siġra li ordnajtlek ma tikolx minna u għedtlek la tikolx minna, misħuta l-art mimħabba fik, bit-taħbit tikol minna il-jiem kollha ta' ħajtek. Xewk u għolli tnibbitlek u intikol il-ħaxix selvaġġ. Bl-għaraq ta' ġbinek tieħol ħobżok sakemm terġa' lura lejn l-art, għax minna int meħud, għax trapp int u fit-trapp terġa' tmur. Wadam semma lil martu Eva għax kienet il-ħajjin kollha. U l-mulej Alla għamel lill-Adam u l-martu wejjeġ tal-ġild u libbishomlhom. Il-kelma tal-mulej. Interessanti immens li l-ewwel ġraja li nsibu fil-ktieb tal-Ġenesi tirrakkonta problema, kwistjoni dwar frotta, dwar ikla, dwar l-ikel. Interessanti ħafna. Għalli ma raġuni, għax il-ħajja tagħna mhux hekk, il-ħajja tagħna mhix kollha kemm hi taħbejt, xogħol biex ikollna x'nieklu. X'jiġifieri jkollna x'nieklu? Mhux sempliċement il-platt li nlestu li forsi se niklu minn hawn ftit jew forsi li diġà kiltu. Imma wkoll dak kollu li hu marbut mal-ħajja ta' kuljum tagħna, għax il-ħajja ta' kuljum tagħna tikkonsisti f'tentattiv biex nakkwistaw. Nakkwistaw b'kull mod, nakkwistaw pereżempju il-fama. Aħna nixtiequ li l-oħrajn ikollhom impressjoni tajba tagħna, nixtiequ. Nakkwistaw pereżempju l-imħabba. Araw it-tfal tagħna x'jagħmlu biex jakkwistaw l-imħabba minn kollox. Kultant anki jiġbdulek l-attenzjoni billi l-adolescenti pereżempju jispiċċaw jgħajruk, jispiċċaw jikkummentaw b'mod negattiv fuqek biex jakkwistaw l-attenzjoni tiegħek. Ara x'nagħmlu biex nakkwistaw. Ara x'nagħmlu pereżempju aħna biex nakkwistaw l-attenzjoni, ir-rispett tan-nies ta' madwarna, pereżempju dawk li jħadmuna ma' dawk li naħdmu. Il-ħajja tagħna kollha kemm hi dan it-tentattiv biex nieħdu l-frotta, dan it-tentattiv biex nakkwistaw, dan it-tentattiv biex naqtow dan il-ġuħ li għandna. Għalhekk l-ewwel rakkont li nsibu fil-Bibja propri rrakkonta ġrajja madwar frotta. Interessanti ħafna però għax din il-ġrajja tiddeskrivi l-esperjenza li ngħixu fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Din mhix l-istorja ta' Adam u Eva, din l-istorja tiegħi, din l-istorja tagħna. Ara mmorru naħsbu li min kiteb din l-istorja jitirrakkuntalna xi storja li ġrat bid-dettalji tagħha, imma irid jirrakkontalna verità, storja vera, li għalkemm ma ġratx tirrakkonta l-istorja vera tagħna li tiġri kull jum, kull ħin u kull mument. Nippruvaw nidħlu ftit fiha fil-qosor. Biex naraw iż-żbuħija u l-kobor tal-kelma talla tal-Iskrittura. Mela għandna lil Adam u Eva, għandna l-bniedem, għandna lilek, lilna kollha kemm aħna illi il-mulej provdilna l-ġejt. Il-mulej provdilna ħafna. Il-mulej provdilna familja, il-mulej provdilna forsi saqaf fejn noqogħdu, il-mulej provdilna uliet, il-mulej provdilna il-ġejt b'xi mod. Imma waqt li qed nitkellem jien bħalissa u ngħid il-mulej provdilna, x'inhu għaddej minn moħħkom? Imma dik ma tgħidilx, imma dik l-oħra m'għandejx, imma lili hemmhekk ma semanejx.
jew mhux veru. Mill-ewwel dak jiġi f'rasna. Għaliex? Għaliex? Għax bħalma fesfes ix-xitan is-serb f'moħħ Eva u f'moħħ Adam illi dik is-siġra li projbita l-waħda li ma setgħux jiklu frott minnha, dik kienet għalihom kważi l-iktar importanti għax hekk ippreżentajlhom is-serb, hekk ukoll jiġri lilna. Hekk ukoll jiġri fil-ħajja tagħna. Dik il-ħaġa li m'għandejx u li jinxtaqt tispiċċa l-iktar ħaġa importanti. Ejja aħna raw x'għamel is-serb ma' Eva. L-ewwel qabel kollox is-serb lil Eva għalilha gidba. Kif jagħmel miegħi u kif jagħmel ma' kull wieħed u kull waħda minnha. Li ma kienet il-gidba? Alla veru illi Alla ma jridkomx tieklu mis-siġar kollha tal-ġnien. Gidba. Għaliex gidbilha lil Eva? Għax fil-fatt, u Eva qaltlu, fil-fatt Alla ma kienx qalilhom biex ma jiklux mis-siġar kollha tal-ġnien, Alla qalilhom tistgħu tieklu mis-siġar kollha tal-ġnien barra minn dejk. Barra minn dejk. Mela x-xitan x'għamel l-ewwel li jagħmel gidba. U meta gidbilha lix-xitan lil-Eva, x'għamlilha lil-Eva? Daħlilha suspett. X'kien is-suspett? Imma dan Alla mhux veru jħobbna. Dan Alla mhux veru jrid lil ġejt. Dan Alla l-aħjar siġra żamm għalih. Dan is-suspett li daħħal ix-xitan f'moħħ Eva. Fil-fatt ikompli x-xitan għalilha dak taf għalfejn qalilkom hekk, ara l-giddieb. Għalhekk Ġesu jsejjaħlu giddieb lix-xitan. Dak taf għalfejn qalilkom hekk, qalilkom hekk għax jekk tieklu minn dik is-siġra intom se ssiru bħalu, se jinfetħu għajnejkom. U fil-fatt veru sa ċertu punt. Ħanejdilkom għaliex. Għaliex Alla lil Adam u lil Eva qalilhom mis-siġar kollha tistgħu tieklu barra minn dejk. Fi kliem ieħor, għaliex aħna għandna ħafna ġejt madwarna, għandna ħafna ħwejjeġ li ġew irregalati lilna, imma tibqa' f'moħħna ix-xewqa, jibqa' f'moħħna s-suspett illi lilna Alla ma jħobbniex għal kollox għax hemm xi ħaġa u forsi mhux waħda iktar minn waħda illi Alla ma tgħinniex. Bħal Eva aħna wkoll jidħol f'moħħna dan is-suspett. Għalfejn dan is-suspett? Ejja nippruvaw nifhmu ftit. X'jagħmel suspett meta jidħol fil-moħħ ta' bniedem? Ħanġibu eżempju sempliċi. Eżempju li jien iltqajt miegħu. Ġie raġel fuqi u qalli li sieħbu fuq ix-xogħol qallu oqgħod attent għal fejn qed tmur il-mara tiegħek. Oqgħod attent għal fejn qed tmur il-mara tiegħek. Qallu kollox u ma qallu xejn. Imma x'ġara daħħal f'moħħ dak ir-raġel suspett kbir. Dak is-suspett x'jagħmel fil-moħħ tar-raġel ta' dik il-mara, x'jagħmel fil-moħħ? Aħna ngħidu l-ħsieb raġel ħażin, mhux hekk ngħidu? X'jagħmel is-suspett fil-moħħ ta' dak ir-raġel? X'jagħmel? Meta jidħol is-suspett, tibda tonqos l-ewwel li tiġi meddi hija l-fiduċja. Allura dak jibda jikkontrolla. Dak jibda jaħseb ħażin. U kull darba li dejn il-mobile tiġbdu minn fuq il-mejda, dak jibda jgħid din qed tiġbdu minn fuq il-mejda biex ma narax fih. Kull darba li jċempel telefonu din twarrab, dak jibda jgħid din qed twarrab biex ma nismaħħix x'inhi tgħid. Kull darba li dik tgħidu sejra għand ommi jew missieri, dak jibda jgħid imma din veru sejra għand omma u missiera. Kull meta tibda tgħidlu jinsemmu tfal, dak jibda jikkalkula l-ħejn u jgħid imma hemm bżonn titlaq issa. Innutaw x'jiġri meta jidħol suspett. U dak is-suspett jista' jitlaq kultant minn gidba. Minn gidba. Immaġinaw jitlaq minn gidba. X'jagħmel dak is-suspett? Jeddet il-fiduċja. U l-fiduċja x'tagħmel? Meta tonqos il-fiduċja x'jiġri?
jiżdied il-kontroll. Meta jiżdied il-kontroll, x'jiġri? X'jiġri meta jiżdied il-kontroll? Nibdew inkunu attenti għan-nuqqasijiet ta' xulxejn. Nibdew inkunu attenti għal meta aħna ma nżommux il-kelma lil xulxejn ħafna iktar minn qabel. Nibdew nitilqu mill-presuppost mill-idea li l-mara tiegħi qed titradini. Allura kull ma qed tagħmel il-mara tiegħi imur f'dik id-direzzjoni. U titkisser relazzjoni. Nitkissru sempliċement b'suspett. Suspett li jista' jitlaq minn gidba. Jista' ma jitlaqx minn gidba, imma f'dan il-każ tax-xitan telaq minn gidba. U din il-gidba ix-xitan lilna defisilna frasna. Lill-Alla tafdaħx. Din l-istorja tagħna ta'. Din mhix l-istorja tagħna. Lil-mara tiegħek, lir-raġel tiegħek tafdahomx. U interessanti ħafna għax meta ma nafdawx il-xulxejn, meta ma nibqgħux nafdaw il-xulxejn, verament nibdew nonqsu lil-xulxejn għaliex. Għax jekk jien inħoss li r-raġel tiegħi qiegħed jikkontrollani, jien x'nagħmel? Jekk qed jikkontrollani żejjed u qiegħed idejjaqni u taqqalni, jien x'nagħmel? Ma nibqax ngħidlu kollox. Nibda nwarrab xi ħaġa tal-flus għalija wkoll. Il-kliem ma ngħidulux kollu kemm hu kif inhu, imma ndawwarulu b'xi mod. Għaliex? Għax jien niddejjaq li r-raġel tiegħi qed jikkontrollani, imma x'jiġri meta jien nistaħba minn dak li qed jgħid li raġel, minn dak li qed ngħidu lir-raġel tiegħi. X'jiġri meta jien m'iniex ngħidu l-verità kollha? Jinduna u jaqbadni. U nidħlu f'ċirku ta' sfiduċja ikbar. U nikkumplikaw ir-relazzjoni ta' bejnietna iktar. Dan hu li jiġri fil-ġnien tal-Eden. Dan hu li jiġri. Għaliex? Għax Eva tissuspetta mela illi Alla mhux veru jħobba, li Alla mhux veru missier, allura għax m'għandix nieħu mill-frotta. U interessanti ħafna x'hemm vers li huwa verament li jiddeskrivi verament x'jiġri meta aħna nisbaljaw, mhux biss ma' Alla anke ma' xulxejn. Eva tara bajnejja illi l-frotta kienet sabiħa fl-għajnejn. Mela tara li l-frotta kienet sabiħa fl-għajnejn. Mhux biss, Eva timmaġina li kienet tajba għall-ikel. Il-vers 6. U Eva timmaġina li meta se tiekol dik il-frotta se jkollha verament l-erf ta' Alla. Interessanti ix-xitan kif irnexxielu jikkonvinċija li dik il-frotta illi Alla kien qalil l-isma tmissiex, għax m'għandekx għalfejn, m'għandekx bżonna, tmissiex, għandek il-ġnien kollu tiegħek. Interessanti li f'moħħ Eva ix-xitan pinġijiela bil-gidba tiegħu bis-suspett li daħħal bħala l-isbaħ u l-aqwa ħaġa li se tagħmel li tiekol mill-frotta. U aħna meta niżbaljaw mhux hekk jiġrilna. Meta nagħmlu kull tip ta' żball anke fir-relazzjoni ta' bejnietna. M'hemmx għalfejn naqliba lill-mara tiegħi u naqliba lir-raġel tiegħi. M'hemmx għalfejn dan il-każ estrem. Imma anke kultant li nsabbat saqajja u ngħid le titgħaddi tiegħi. Mhux għalhekk ngħid titgħaddi tiegħi. Għax dik id-deċiżjoni li jiena nagħmel quddiem għajnejja tidher bħala l-aħjar waħda l-isbaħ waħda u meta tgħaddi tiegħi se nkun konvint li se ngawdi jien u forsi jgawda ħadd ieħor ukoll, imma se ngawdi jien. L-istess raġunament ta' Eva. L-istess raġunament ta' Eva. Li ħafna drabi jitlaq minn din il-konvinzjoni żbaljata li x-xitan ikun daħalli f'moħħi tal-isfiduċja fil-persuna li għandu qudiemi. Ma nafdajiex, ma nafdawx il-xulxejn. U x'ġara? Eva kielet mis-siġra, mhux biss kielet ma tagħtu koll lill-Adam. Interessanti ħafna fl-istorja kollha Adam ma jitniffiex, Adam ma jitkellemx. Waqt id-dialogu ta' bejn ix-xitan u Eva, Adam jibqa' kwiet u din tiġri fil-familji tagħna. Tiġri fil-familji tagħna kejf? Tiġri meta pereżempju ir-responsabilità tintefa' fuq persuna waħda. Kienet faċli għal Adam wara jgħid isma' mhux Eva, u żgur li kienet xuqqat kwiet ma tkellemx, ma ndaħalx fid-deċiżjoni ta' Eva,
U kemm tiġri dejn fil-familji tagħna. Forsi d-deċiżjonijiet jintefgħu fil-parti kbira tagħhom fuq l-om jew fuq il-missier. Imma mbagħad ħażin li jiżbalja l-missier jew ħażin li tiżbalja l-om jew ħażin li tiġri xi ħaġa li fejn naf jien. Għażilna s-suġġetti tat-tfal tagħna fl-iskola. U kellha tażilhom l-om għax forsi l-missier u maqluħ għal kollox mill-edukazzjoni tat-tfal. Imbagħad it-tifel jew it-tifla ma setgħux ikomplu ma' suġġett minnhom li ma trid xejn biex il-missier jippunta subaħ lilhom jgħidilha mhux inti għażiltulu dak, mela ma kontx taf x'qed tagħmel. Waqt li hu kien irtirat għal kollox, waqt li hu kien għal kollox il-barra minn dik ir-riflessjoni, minn deċiżjoni, minn diskussjoni li kellha f'moħħha dik l-om biex taqta' biex tagħmel biex tara ftit kif l-aħjar għat-tifel jew għat-tifla x'se tagħżel suġġetti l-iskola. Kemm tiġrilna din fil-ħajja? Tista' tiġri spiss fil-ħajja tagħna. Bħalma jagħmel Adam jirtira għal kollox jinqala għal kollox minn dan id-dialogu ta' bejn Eva u x-xitan. Issa dan id-dialogu ta' bejn Eva u x-xitan fina kif iseħħ? Iseħħ id-dialogu bejn ir-raġuni tagħna u x-xewqat tagħna. Id-dialogu bejn dak li nixtiequ nagħmlu u forsi ħafna drabi dak li r-raġuni tagħna tibda jgħidil nisma' imma qgħod attent, isma' qgħod lura, isma' tkellem l-ewwel magħha jew miegħu qabel ma taqtaħħa qabel ma tiddeċiedi. Aħna wkoll li kollna dawn id-dialogi bħal dak li kellha Eva. U jiżbaljaw. U meta jiżbaljaw xiġri jindunaw li huma erja li m'għandhomx ħwejjeġ. Issa noqogħdu attenti ma mmorrux blidija li dawn skruplaw jew inkella kien hemm allura xi tentazzjonijiet sesswali minħabba li kienu erja li ma kellhomx mhux dik il-problema. Meta l-ktieb tal-Ġenesi jgħidilna li dawn indunaw li kienu erja, fi kliem sempliċi jrid jgħidilna li dawn indunaw li kienu foqra. Li dawn żbaljaw, li dawn għaxquha, li dawn minflok li kisbu l-erf ta' Alla kif kien f'silhom f'moħħhom ix-xita, dawn spiċċaw b'xejn. Indunaw illi ix-xewqa tagħhom li jkunu iktar, ix-xewqa tagħhom li jikbru, ix-xewqa tagħhom li jkollhom iktar ġabithom f'sitwazzjoni ta' iktar faqar. U kemm tiġrilna din fil-ħajja tagħna. Aħna ngħidu bil-Malti ngħidu nara dak ra kbejr, dik rat kbejr. Kemm ngħiduha. Meta tara kbejr. Meta int minn għalik se taħkem se takkwista xi ħaġa, qedna li takkwista fil-profond tal-qalb tal-bniedem tal-qalb tagħna, issa naraw matul dawn il-ġranet għalfejn għandna dan il-ġuħ, għalfejn għandna dan il-għaġġ. Għax dak qiegħed hemm. Dan il-ġuħ u dan il-għaġġ qiegħed hemm. Il-problema hi kif nippruvaw naqtawh. Għax hemmhekk nisbaljaw. Fil-mod ta' kif nippruvaw naqtawh il-ġuħ u l-għaġġ tagħna. U daw indunaw li kienu erja u x'għamlu? Marru staħbew. Adam u Eva jmorru jistaħbew. Jaħarbu mill-post tad-delitt, jaħarbu mill-post fejn żbaljaw. U anke din tista' tiġri spiss fil-ħajja tagħna, aħna meta tiġri xi ħaġa ħażina nistgħu nagħmlu 4 affarijiet. Fight, flight, freeze jew fawn jgħidu bl-Ingliż. Ħanipprovaw ngħidu kelma żgħira bil-Malti fuq kull waħda. Fight. Aħna meta tiġi xi ħaġa kontra tagħna nistgħu niġġieldu, nirribellaw. Jew nistgħu naħarbu flight bħalma jagħmlu Adam u Eva, jaħarbu. Imma Adam u Eva mhux biss jaħarbu, anki huma jagħmlu fight għax bejniethom ma jibqgħux jaqblu issa naraw x'jiġri. Meta Alla idur fuqhom u jgħidilhom x'jiġralkom. X'jiġralkom. Freeze. Meta tiġri xi ħaġa ħażina ħafna drabi x'jiġrilna. Kulħadd bir-reazzjoni tiegħu, imma jista' jiġri li inti tistalla. Tistalla, ma tkunx taf kif se taqbad iġġib ruħek. Allura tibblokka, freeze. Jew fawn. Fawn jiġifieri tibqa' miexi mal-kurrent. Tagħmel dak li jgħidulek. Tibqa' miexi ma' trauma, tinqaleb u titgerbeb ġol problema. Imma Adam u Eva x'jagħmlu? Adam u Eva jaħarbu flight u jkollhom xejdu bejniethom. Hekk kif Alla jdur fuqhom u jgħidilhom għalfejn staħbejtu, għalfejn ħrabtu.
Ma ninsewx li l-ktieb tal-Ġenesi jippreżentalna fil-bidunet tal-ħolqien li l-Alla jippassiġġa fil-ġnien ma' dawn it-tnejn, ma' Adam u Eva. X'jiġifieri Alla jippassiġġa fil-ġnien magħhom? Mhux biss il-preżenza tiegħu illi aħna illum inħossuha mbeda u x'hekk, anki jekk għandna lil Ġesu fl-Ewkaristija, għandna lil Ġesu fil-kelma, imma nħossuha mbeda, mhux biss il-preżenza tiegħu li kienu jitkellmu miegħu, kienu jisimgħuh, kienu jħossu l-imħabba tiegħu, mhux biss dik, imma wkoll Alla jippassiġġa fil-ġnien l-armonija li kien hemm bejniethom. It-tranquillità, l-imħabba li kien hemm bejniethom. Ir-rispett li kien hemm, il-fiduċja sħiħa li kien hemm bejn Adam u Eva. Dan mar kollu mar-riħ, tar kollu mar-riħ mas-suspett tax-xitan, mad-dubju li jfesfes ix-xitan f'moħħ koppja. Kif jiġri sal-ġurnata tal-lum koppja tkun sejra sew, immaġinaw. Wieħed jista' jagħmel anki memorja u x'hekk tal-istorja tagħkom stess. Tkun sejjer sew mod speċjali fil-bidu, imbagħad tiġri xi ħaġa u tibda tissuspetta, imma din veru tħobbni, imma dan veru jirrispettani u jibdew id-dubji. U id-dubju x'jagħmel idaħħal is-suspett. Is-suspett x'jagħmel? Ikisser il-fiduċja, meta titkisser il-fiduċja, ir-relazzjoni tibda sejra lura. U dan kollu għaliex? Għax ġo qalbna hemm ix-xewqa li niggwadanjaw, ix-xewqa li jkolli rispett tal-persuna, ix-xewqa li jkolli l-imħabba tal-persuna, ix-xewqa li jkolli l-fiduċja tal-persuna. Il-ġuħ għal din il-frotta. U meta Alla jdur fuq Adam u jgħidlu x'għamilt, mela inti kilt mill-frotta. Ara ma mmorrux nimmaġinaw għadej bħala Alla qiegħed jikkastiga ta' jew Alla qiegħed jagħmel xi ġudizzju, xi mħallef. Ara ma mmorrux nimmaġinaw hekk għax mhux hekk. Assolutament mhux hekk. Il-Ġenesi jirrakkontalna xi ħaġa differenti. Il-qari li għadna kif smajna jurina illi Alla jgħidilhom mela issa inti biex twellet se tkun diffiċli għalik, inti biex taħdem l-art se tkun diffiċli għalik. Għalfejn qalilhom dan? Mhux b'kastejk, ħanaraw għalfejn qalulhom dan u nikkonkludu. Meta Alla lil Adam jgħidlu fejn int, x'għamilt? Mela kilt mis-siġra. Adam x'jagħmel? Adam ifarfar mir-responsabilità. U din hija xi ħaġa li nagħmluha sekwejt aħna fil-ħajja tagħna. Sekwejt. Ifarfar mir-responsabilità tant illi jgħidlu mhux il-mara li tajtni miegħi, kważi waħħal fih, bħalma nagħmlu aħna. Iwaħħal mhux il-mara li tajtni miegħi, qed waħħal fija mhux jien, ifarfar mir-responsabilità. Bħalli kieku mhux hu qawat il-frotta u daħħalha f'ħalqu. Bħalli kieku mhux hu omoda u belaħħa, le il-mara li tajtni miegħi. U Alla jdur fuq il-mara biex jara jekk din tassumix ir-responsabilità. U l-mara x'tagħmel? Tfarfar ir-responsabilità. Is-serb daħaq bija u jiena kilt. Hija dinamika u mod li aħna nagħmluh ngħixuh fil-ħajja ta' kuljum. Il-ħin kollu. Darba kelli koppja qudiemi qegħdin jitlewmu bejniethom. U wieħed mill-episodji li semmew kien meta kienet ħirġa bil-karozza nfexfxa filgħodu u ħadet il-mera mal-koxxa tal-bib tal-garax. X'taħsbu li kienet ir-risposta tagħha? Meta hu qalilha, ejwa mela inti ma kontx qed tara filgħodu, ma ħsiltux wiċċek, ma kontx qiegħda sibek hemm. Qaltlu imma jien għedtlek qabel biex il-bib tal-garax tagħmlu ftitusa. Min weħel u weħel. X'għamel hu qalilha imma jien ridtu l-bib tal-garax li jkun in-naħa l-oħra flok il-bib tal-intrata. U baqgħu sejrin jitlewmu bejniethom, jiskarikaw ir-responsabilità, u naqra ma marrux fuq in-nannu li tawhom l-art u fuq il-busnannu li ħallilhom fit-testament. L-importanti x'kien li ma jeħlowx huma. U ħadd ma jassumi r-responsabilità tiegħu. U dejn nagħmluha l-ħin kollu fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Il-ħin kollu mhux faċli li nassumu r-responsabilità, imma l-bniedem f'saħħtu, il-bniedem psikoloġikament u spiritwalment f'saħħtu, mhux dak li kapaċi jeħles kull darba u joħroġ liberu, mhux dak.
Mhux dak li kapaċi jitfa' dejjem il-ħtija fuq ħaddieħor, mhux dak. Il-bniedem b'saħħtu verament u l-persuna hija l-persuna li kapaċi tassumi responsabilità tal-konsegwenzi tal-iżbal tagħha. U jekk żbaljat tgħid iwa żbaljajt. U ħanipprova nagħmel xi ħaġa fuq l-iżbal li jien għamilt. U għalhekk Alla jmur fuq Eva u jgħidilha din kienet ir-raġuni. Isma' se jkollok tassumi r-responsabilità tal-li għamilt. U mbagħad fuq Adamu jgħidu se jkollok tassumi r-responsabilità tal-li għamilt. U b'dan il-mod aħna nifhmu illi dak li ngħidulu kastik ta' dnub, mu veru xejn kastik ta' dnub. Assolutament. U ma' konsegwenzi fuq il-ħajja tiegħi u fuq il-ħajja tal-persuni ta' madwari tal-iżball li nagħmel. U x'kienu l-konsegwenzi u nispiċċaw l-ewwel net li jindunaw li huma erja, mela li huma foqra. It-tieni net illi kellhom xi jgħidu bejniethom bħala koppja, iwaħħlu f'xulxejn. It-tielet illi ġġieldu ma' Alla, ma bqgħux f'armonija miegħu. U r-raba' ħaduha saħansitra anki kontra il-ħolqien, is-serb, kontra x-xitan, kontra is-serb li kien għalkemm rappreżentant tax-xitan jirrappreżenta l-ispirtu l-ħażin, però fl-aħħar mill-aħħar huwa parti mill-ħolqien. U dawn huma l-konsegwenzi tal-ħtijiet tagħna li aħna rridu nerfgħu b'responsabilità. Imma Alla lill-bniedem ma jħallihx. Alla lill-bniedem li u bil-ġuħ li jfittex għalih li jimla l-qalbu, li jfittex li jimla moħħu, li jfittex li jimla ġismu, għax il-bniedem huwa bniedem bil-ġuħ, għandu ġuħ fiżiku, għandu ġuħ emozjonali, ġuħ soċjali, u għandu ġuħ razzjonali. Il-bniedem u bniedem bil-ġuħ. Għalhekk l-ewwel ġrajja propju fuq l-ikel, l-ewwel ġrajja, fuq il-frott, l-ewwel ġrajja li nsibu fil-Bibja. Dan il-bniedem li mbagħad ipprova jraqqa, ipprova jagħmel il-weraq tat-tejn miegħu. Ipprova jpoġġi miegħu b'xi mod xi tip ta' għata. Interessanti ħafna xi l-weraq tat-tejn, anke t-tilli għandna aħna ta', anke l-weraq tat-tilli għandna aħna u xek. Min jaf x'tagħmel il-werqa tat-tejn ittella l-ġisem. Il-werqa tat-tejn ittella l-ġisem, ġismek ittellaħħulek. Immaġinaw daw pruvaw jitattew bil-weraq tat-tejn. U aħna ħafna drabi dak li nagħmlu fil-ħajja tagħna. Nippruvaw inraqqgħu imbagħad l-iżbalji li nagħmlu b'iżbalji oħrajn, b'taffiċ ieħor. Għalhekk imbagħad il-ktieb tal-Ġenesi jippreżentanna lil Alla iħejt ħwejjeġ tal-ġild. Alla li jħobbu lill-bniedem, Alla li qatt mhu rrabbja tal-bniedem, Alla li lanqas meta l-bniedem jieħodha kontra tiegħu, lanqas dakinhar, lanqas dak il-ħin ma jirrabbja xejn assolutament. Kull ma jagħmel kif rajna jgħidu lill-bniedem isma' ħej, inti qed tipprova taħrab mir-responsabilità, però ma tistax taħrab mir-responsabilità ta' ma taħrabx. Ma taħrabx. Għax jekk inti gdibt lil martek, il-konsegwenzi tal-gidba tiegħek trid iġġorhom intu se ġġorhom martek. Se jġorruhom anke wliedek. Jekk inti għamilt xi ħaġa li ma kellekx tagħmel, il-konsegwenzi mhux kastik li jiġi minn x'imkien ieħor, le, il-konsegwenzi tal-iżbalji tagħna neħduhom aħna, nerfgħuhom aħna. Ħaniqfu hawnhekk. Ħanagħmlu 3 minuti jekk ma jimpurtax, 3 minuti quddiem Ġesu Ewkaristija. Ħanisponu hawnhekk lil Ġesu u nixtieq illi nitolbuh lil Ġesu llejla kull wieħed u kull waħda minnkom il-grazzja tal-fiduċja. Tal-fiduċja fih u fiduċja f'xulxejn. Għax meta tonqos il-fiduċja titerra kull tip ta' relazzjoni. U meta tonqos il-fiduċja aħna stess inħossuna ħażin ħafna. Aħna stess nintilfu ma nkunux nafu fejn aħna. Fiskiet. Għal-waqt li jesponi inkantaw l-innu Nadorawk minn fuq il-kotba numru 107.
السما فرات المحبة لزيدني عليك لانجلد långt ett nyhet intill en att almnet min nadorauk jag hostas sema frotlem habba lizjedni. Mulej Ġesu, inti qiegħed hawn f'nofsna għax għandek fiduċja fina minkejja li aħna dajfin. Kabbarna fil-fiduċja fik u fuq kollox kabbarna fil-fiduċja f'xulxin. San kantaw flimkien dal-misteru biex nieħdu l-barka sakramentali. Dal-misteru harkubtejna ejjew mela naduraw u dimirit il-ġodda surit odma jispiċċaw min ġo qalbna nħossu dak li sensi lej jaraw. Lil-missierin roddu liben qalbna kollha kulti fi
nitolbu u Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li repetilna l-fidwa tiegħek. Inti li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem għad-destiju, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek għal-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem mażis tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artar, imbirek l-Spiritu Santu Paraklitu, imbirek għal-kbir Omm Alla Marija Santissima, imbirek għal-imqazza Immakulata Kunċizzjoni tagħha, imbirek it-tluq glorjus tagħha fis-sema. Birek l-isem ta' Marija Verġni u birek San Giuseppe Parus kastismu tagħha, birek Alla fl-anġli u l-qaddissin kollha tiegħu. Faħru l-mulej intom ġnus kollha, sebħu popli kollha, għax kbira jitju bitu manha, u kelmet il-mulej id-duma għal dejjem. Gloria lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispirtu is-Santu, kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, Omm Alla, Omm Alla, itlob għalina mit-imbieħin, issa u fis-sija tal-mewt